Preview. Preview. Antonello Bella wien mikallef isalmulkom u jtukom merħba raba program mis-sensiela Formula Predictor, il-program li matulu ser ikunu din nipprevedu din id-darba il-Grand Prix ta' Singapore. Wayne, kollu sew l-ewwel net? Alright, Antonello, salam l-spettaturi u li l-ek ukoll. Nittamaw li nkomplu b'mod il-mod nibda naqqa xi punti. Eżatt, tifhimni, din id-darba ktatuna ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali, Wayne, bdejt fil-fatt tieħu l-ewwel ġiex punti ta' dan il-kampjonat qasir li qegħdin nagħmlu bejnietna. Jiena għadni b'16 punt, għalkemm nispera li dan it-tmiem il-ġimgħa nagħlaq l-ewwel kampjonat minn tlieta li għandi għad-dispożizzjoni. Ma daka ovvjament ma jiddependix minni biss qed nirreferu għall-kampjonat tal-kostrutturi. Insomma, ejja ħalli nibdew naraw naqra din il-ġimgħa fuq x'ħa nipprevedu Wayne. U bħas-soltu nibdew bl-akbar sorpriża. Din id-darba tibda inti Wayne. L-akbar sorpriża ikolli ngħid li Hamilton ħajkun qiegħed aħjar minn Leclerc fi qualifying u fit-tellieqa. Qed inħossek li bil-mod Hamilton qed jġib il-forma lura, s-sabaku ġab il-pożizzjoni kif ġab il-pożizzjoni, suppost kellu jċedilu lura u ma ċeda xejn, I mean għal 8th place kienet, jiġifieri xejn kbir. Però Hamilton fejn ħafna drabi nsemmuh fil-ħażin hawnhekk fil-Formula Predictor, naħseb li dil-ġimgħa nħoss li kapaċi mur aħjar mit-teammate tiegħu. Ovvjament din id-darba Sir Lewis għandu wkoll xi motivazzjoni ekstra biex forsi jiddedika r-riżultat għall povru kelb tiegħu Blasco. Kondoljanzi għal Sir Lewis Hamilton. Jiena min-naħa tiegħi ser immur għal Yuki Tsunoda. Din id-darba nemmen illi Red Bull għamlu dak l-aġġornament fil-karozza tagħhom u din id-darba nemmen illi l-Ġappuniż kapaċi iġib riżultat tajjeb. U meta jien ngħid riżultat tajjeb, inkun qed ngħid Yuki Tsunoda mal-ewwel sitta. Mill-akbar sorpriża immorru għall-akbar diżappunt. U din id-darba naħseb se jkun hemm skoss nies illi ser jkunu qegħdin igergru ftit il għaliex fil-ferma tiegħi l-akbar diżappunt din id-darba ser ikun it-tim tal-Ferrari fil-ferma tiegħi. Jiddispjaċini għat-tifożi, imma jiena l-argument li ħanoħroġ bih din id-darba huwa dan. L-ewwel nett hemm żgur ir-Red Bull u il-McLaren li bħalissa qegħdin qabel il-Ferrari. U ma neskludix la li naraw Mercedes qabilhom u isqanqas li naraw xi sorpriża minn xi tim żgħir ġewwa Baku għal daqstant jiena ngħid Ferrari mis-seba' l-isfel. Wayne? Jiena ħana żebet mit-top 4 teams ukoll, però ħanejt li r-Red Bull mhux se jkollhom karozza mal-ewwel 5. Issa, Verstappen ġej minn run of form tajba ħafna, però historically Singapore has been Verstappen's worst track. Hija l-unika trakka fil-kalendarju
li Verstappen għadu ma rebaħx fija. Rajt statistika wkoll li Giovinazzi kellu iktar laps led minn Max Verstappen ġew Singapore li x'kien tara hekk hija statistika hekk belħek. Però anke l-karozza ta' Red Bull ma naraħiex hija kif kemm adattata għal dawk it-tight corners ta' Singapore. Jiġifieri jiena ngħid li ħajjiġu barra mill-ewwel 5. 6 at best. Eżatt, qed ngħidu ir-Red Bull. Bit-tnejn Ir-Red Bull. karozzi biex inkunu ċari. Mela, pole position, min naħsbu li ser jieħu il-pole position nhar is-sibt li ġej? Wayne? Trakka bħal Singapore naħseb li Lando Norris ħajkun jetaħja minn Piastri. Nemmen li aktar trakka tifavorixxi driving style ta' Norris u naħseb li ħajrkupra mitnej li huma jridu jirkupra mid-diżappunt ta' Baku, ma nemmen li Norris ħajkun qiegħed aħjar missieħbu fil-qualifying. Mela, jiena minn naħa l-oħra ser naqsam il-garax u ngħid illi ser ikun Oscar Piastri illi jieħu il-pole position kif qegħdin taraw. Għal fatt illi nemmen illi l-Awstraljan irid jagħti risposta wkoll fejn jidħol il-rab tal-kampjonat, il-McLaren kellna tilqa diżastru u nemmen illi Oscar se jkun kapaċi jirrispondi għal disfatta illi kellna bħala McLaren fl-Azerbajġan. Mela, min naħseb li ser jispiċċa fit-tielet post, jew aħjar min naħsbu li ser jispiċċa fit-tielet post. U l-għażla tiegħi sejra tkun Oscar Piastri. Vera li Singapore hija trakka fejn diffiċli taqbes. Vera li ġeneralment min jieħu l-pole jirbaħ il-tellieqa. Imma jiena qed naħseb illi ser ikun hemm xi safety car illi se toħroġ f'ħin mhux ideali għal Oscar Piastri. U għaldaqstant nemmen illi jispiċċa fit-tielet post. U inti Wayne? Kont jed bej ġiex sewwieqa, messa jed għal sewwieq wieħed minn ħajjieħu t-tielet post laħat lil Piastri u ħanejt George Russell li fil-Formula Predictor jisna ma semmejniex u anke fil-Formula ġenerali naraw ħafna drabi jisu taliqa maqtuħ għalih u b'xi mod ieħor dejjem jispiċċa fuq il-podju. U naħseb li George Russell ħajġa jkollu waħda minn dawn il-performances kwieti li qed jagħmel tul dan l-istaġun kollu. Għażla sorpriża fil-ferma f'qira tiegħi din ta' George, issa naraw ikollok xi raġun. Min naħsbu li ser jispiċċa fit-tieni pożizzjoni? Wayne mill-ġdid inti. Għat-tieni post imbagħad ħanejt Oscar Piastri. Propjament naħseb kont sejjer it-tielet għalih, però nemmen li Piastri issa ikolli nitfa' fit-tieni post u xla tuli mit-tielet. Tajjeb wis, jiena l-għażla tiegħi għat-tieni post ser tmur fuq dak id-demonju ta' Max Verstappen, illa li nemmen li se jagħti hard time kbira li t-tim tal-McLaren u nemmen li b'xi mod it-tieni post il-Max se jirnexxielu jisirqu fil-fema tiegħi u ikompli jittama fil-kampjonat ta' sewwieqa. L-aħħar u mhux l-inqas. Min naħsbu li ser jirbaħ il-Grand Prix ta' Singapore. U d-darba se nkun jien li se nagħżel u jiena naħseb illi ser ikollna ripetizzjoni tas-sena li għaddiet dan ifisser illi ħajkun Lando Norris li se jirbaħ il-Grand Prix ta' Singapore. Imma din id-darba nżid wara battalja mis-silta minn Max Verstappen.
Wada fil-fema tiegħi nemmen li Lando se jkun dak li se japprofitta minn dis-safety car li qed nimmaġina li ħassir jaqbes il-sieħbu jibqa' jiġġieled ma' Verstappen għal rebħa tat-tellieqa u fl-aħħar nisimgħu il-God Save the King. U inti wejn? Issa jkolli Ħattu dak erġajt. ejja, u kont qed nistenna li toħoduli. Onestament ma nara il-top 3 contenders minn jirbaħ it-tellieqa li huma Russell naħseb Piastri u Norris, però ma stax nażel l-ebda minnhom biex ikoll nażel wieħed barra minn dawk. Ma nistennix li Verstappen ħajirbaħ it-tellieqa u ħatmur kontra l-prediction tiegħi li ħajkunu mal-ewwel 6 li mhux se jkunu mal-ewwel 5, sorry. Imma ħanażel li Max Verstappen għal 3 rebħiet fuq xulxin u l-ewwel darba jirbaħ ġew din it-trakka. Sa naraw x'jiġri, hopefully jirbaħ l-iktar inġib punti. Din ġib tlieta u. Eżatt. Mela nispera li l-prediction taħdem u l-oħra ma taħdemx mela. Ekku, mela, dak kien kollox minn naħa tagħna għal din il-ġimgħa, infakrukom fil-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk issibu wkoll il-programmi kollha tal-Kamra Sportiva, jien nagħmel appuntament magħkom għal nhar it-tnejn li ġej għal programm Botta u Risposta ma' wejn nerġgħu niltaqgħu fil-predivizjonijiet għall Grand Prix tal-Istati Uniti. Ħodu ħsieb